45 sena ilu sorijiet tal-Bon Pastur fetħu l-bibin tagħhom għal nisa vulnerabbli li jkunu qegħdin iġarbu l-pjaga tal-vjolenza domestika, fiżika u psikoloġika. Ir-residenza semmewha Dar Merħba Bik, is-servi ta' shelter ta' emerġenza għan-nisa waħedhom u bit-tfal. Huma nisa li kif spjegat il-manager tal-Fondazzjoni Dar Merħba Bik, Frida Manġon, irrispettivament mill-età, familja u status ekonomiku u soċjali, ikunu qegħdin isofru f'ambjenti aggressivi. It-tieni residenza jisimha Dar Santa Bakita, toffri wkoll fost l-oħrajn servizzi terapeutiċi, fosthom appoġġ psikoloġiku. Il-mara tiġi għandna f'mument prekarju ħafna li tkun għaddejja minn dbatija kbira u ħafna drabi tkun għadbati fis-skiet. Infatti nieħu l-opportunità biex nagħmel appell għal dawk li għandhom bżonn lajnuna għax l-għajnuna teżisti. Għat-3 snin li ġejjin il-Ministeru għall-Politika Soċjali ġeddet ftehim eżistenti li kellu mal-Fondazzjoni Merħba Bik biex tkun tista' tmexxi dawn ir-residenzi u toffri servizzi meħtieġa lill-vittmi. Il-ftehim finanzjarju jammonta l-aktar minn €1,350,000 euro. Din hija żieda ta' 26% meta mqabbla mal-ftehim preċedenti. Is-Sinjura Manġon spjegat fiex ser jissarraf dan l-investiment. U allura ikunu dipendenti kompletament fuq is-servizz tagħna u aħna blajnuna li aħna nipprovdu jerġgħu jakkwistaw il-ħiliet, jerġgħu jibdew jagħmlu kuraġġ illi joħorġu hemm barra wkoll fid-dinja tax-xogħol. Il-Ministru Michael Falzon qal li dan il-ftehim huwa parti minn 34 ftehim ieħor li l-Ministeru għall-Politika Soċjali għandu ma' 24 għaqd oħra. Spjega li dan qiegħed isir b'allokazzjoni finanzjarja ta' iżjed minn 13.5 miljun euro. Din hija żieda ta' €1.5 miljun meta mqabbla mas-sena li għaddiet.